Ovvjament aħna morna fuq xi ħaġa differenti, mhux li diġà Malta bħala. Morna fuq all inclusive kollu kemm hu. De Bono spjega kif dan il-proġett sewwa 32 miljun euro. Investiment sewwa 32 miljun euro. Ovvjament żidna mill-ispiża x'kien hemm ċertu spejjeż li ma kinux qed nikkalkulawhom imma mbagħad meta tkun qed tagħmel l-oġġett tispiċċa jew tagħmel sew ma tagħmel xejn, ma jiddispjaċinix li għamilnihom. L-ikbar pool li hawn f'Malta bħala lokanda, bħala kmamar hija l-ikbar lokanda wkoll, investejna fil-ħaddiem. X'għamilna l-ħaddiema li kellna qabel dawk żammejnihom magħna għandi unur ngħid li għenuna kienu parti mit-tim tagħna li biex illestu. Ma kienx ħaġa faċli nagħmlu deċiżjoni li ngħidu isma' nunfqu jew nagħmlu refurbishing u nonfqu 32 miljun euro. Ma kienx faċli, imma jekk aħna inħarsu l qudiem u ngħidu isma' aħna rridu nkunu bħal ħadd ieħor jew aħjar minn ħadd ieħor, allura iva d-deċiżjoni kienet nerġa' ngħid ma kienx faċli li aħna nagħmlu li hemm bżonn nagħmlu. Mhux mal-Malta, aħna rridu nkompetu ma' barra. Aħna rridu l-met inti tiddeċidi tiġi holiday, inti tħobb all inclusive propri, tiftaħ il-browser jew tidħol fl-internet, inti rajt li huwa 100% all inclusive, allura awtomatikament mela qed tgħid mela dan ir-riżort huwa sabiħ. U mbagħad tagħżel il-Malta, mhux l-ewwel tagħżel il-Malta mbagħad. Aħna rridu li jażlu lilna l-ewwel u mbagħad jażlu l-Malta. Hekk nagħmlu tajjeb għalina u nagħmlu tajjeb għal Malta wkoll.